Fil-bidu tal-kompilazzjoni tal-provi fil-kas tas-serqa ta' droga mill-beriks tas-soldati f'Ħal Safi, it-tlieta ġie żvelat fil-qorti mill-Pulizija tal-Forensika li b'kollox l-ammont kien ilaħħaq il-132 kg ta' kannabis u mhux 226 kg kif kien irrapportat inizjalment. 6 persuni qed jiġu akkużati bis-serqa fis-satra tal-lejna 23 ta' frar li għadda li assoċjaw ruħhom ma' persuni oħrajn biex id-droga tiġi traffikata li żammewha għandhom li bijawha u li kisru diversi sentenzi tal-qorti. L-akkużati huma Xon Attar ta' 30 sena minn Ħażebbuġ, Jusef Essese ta' 33 sena minn San Pawl il-Baħar, Laħwa Carlos Paċ ta' 23 sena u Kevin Paċ ta' 19 sena 2 mill-Marsa, Liam Stewart ta' 23 sena minn Talpieta u Krista Gawġi ta' 21 sena mis-Sanna Tawdex. Għal ġustifikazzjoni dwar kemm kien l-ammont ta' droga propja jirriżulta li l-prijorità tal-Pulizija f'dan il-każ li ġie solvut fi żmien 48 siegħa kienet li jinqabad minn wettaq ir-reat waqt li l-ewwel indikazzjonijiet kienu preliminari u mbagħad anke permezz tal-esperti u l-investigazzjonijiet ġew stabiliti ċerti fatti b'ċertezza. Il-proċess wera li s-serqa kienet ta' 132 blokka kannabis li minnhom il-Pulizija rkuprat 83 jew madwar 85 kg, jiġifieri 63% mill-ammont sħiħ. Dan ġie konfermat minn diversi verifiki li saru b'ħidma mal-maġistrat inkwirenti. Sa dan it-tard fi proċeduri separati li damu għaddejjin si attwal xed l-Ispettur Jeffrey Xikluna fejn spjega kif il-Pulizija daħlet l-informazzjoni li fl-inħawi tal-Mailand fil-Ħamrun Liam Stewart kien se jkollu fuq il-kannabis ninsterqet mill-AFM. Hawnhekk huwa ġie arrestat. Aktar tard tfittxijiet fir-residenza tiegħu waslu għal sejba ta' diversi sustanzi fosthom blokok tal-kannabis misruqa. Il-qorti wkoll semmet ix-xhieda tal-Ispettur Markent Nimerċi għal qalli meta ġiet irrappurtata s-serqa, il-Pulizija bdiet tinvestiga minnu fih u marret fuq il-post fejn instabet toqba fil-fens tal-ħadid, loqom ta' sigaretti u żewġ torches. Minn filmati elevati minn fuq il-post ġie stabbiliti għal ħabta ta' nofs il-lejl deru persuni jiftħu s-siġil tal-kontejner joħorġu droga u jpoġġuha f'basktijiet u wara f'karozza griża. Filmati minn Ħal Safi sa Ħażebbuġ waslu għal garax ta' Xon Attar fejn kienet qed tinżammi droga. Hawn deru Kevin u Carlos Paċ jieħdu l-basktijiet mill-karozza użata u jdaħluhom f'karozza oħra sewda li allegatament kienet qed tinstaq minn Krista Gawġi. Fil-kontroll eżami d-difiża staqsit dwar is-security features tal-beriks tal-Forzi Armati, iżda dettalji dwar dan ġew ipprojbiti li jiġu pubblikati mill-medja fuq ordni tal-qorti. L-Ispettur Merċi qal li ħalla fidejn l-esperti li jiddeterminaw li droga li nstabet fil-possess tal-akkużati kienet l-istess bħal dik misruqa, iżda mad-daqqatajn il-pakketti deru simili. Id-difiża permezz tal-avukat Franco De Bono qalet li se tkun qed titlob biex jiġi esklus kull riżultat forensiku ta' droga elevata wara li xxut mill-prosekuzzjoni Dr. Godwin Sherry spjega li l-laboratorju tal-Università ta' Malta fejn saru t-testijiet għadu mhux akkreditat. Sa dan it-tant l-Ispettur Merċi għatenna li minn fuq it-torċis intużaw fis-serqa instabet id-DNA ta' Essese u Carlos Paċ waqt li diversi filmati urew l-involviment tal-akkużati fil-vetturi użati. Wara nofsinhar xert l-Assistent Kummissarju Kit Arnola qal li l-ewwel li ġie arrestat kien Xon Attar tal-ħabta tas-sija ta' filgħodu ta' tlieta fejn fil-garax mikredilu nstabu l-ewwel 35 pakkett ta' droga ma' 33 kg oħra nstabu għand Carlos Paċ fil-waqt li 5 kg oħrajn kienu fil-possess ta' Liam Stewart. Essess informa u indika lill-Pulizija f'Alqa f'San Ġwan fejn kien hemm basket b'10 pakketti oħrajn. Għall-akkużati qed jidhru l-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri, Adriana Zammit, Matthew Xwiereb u Amadeus Kakija.